Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kienet żvelata ittra li Transport Malta bagħtet lill-Arriva li fiha qed tiddeskrivi s-servizz bħala wieħed inaċċettabbli. Dikjarazzjoni li kienet interpretata mill-Oppożizzjoni bħala konferma tal-falliment fis-suppost riforma mwettqa mill-Gvern fit-trasport pubbliku. F'reazzjoni fuq ix-xandir tal-Istat, il-Kap Eżekuttiv tal-Arriva Richard Hall qal li l-kumpanija ma kellix għalfejn iżżid il-karozzi biex ittejjeb l-affidabilità tas-servizz. Il-numru ta' karozzi għal Hall jissodisfa l-kuntratt li għandha l-Arriva ma' Transport Malta. Qal ukoll li t-titjib irid isir b'ħedma mal-Gvern, ma' Transport Malta u mal-Pulizija. Iddefenda wkoll l-użu tal-bendi buses u meta mistoqsi dwar l-inċidenti rrimarka li dawn mhumiex dovuti biss għax-xufiera imma wkoll għat-traffiku u l-istat tat-toroq fil-pajjiż. Sa dan it-tant jien wara li l-ittra ta' Transport Malta kienet żvelata fil-pubbliku kompla jispikka s-silenzju tal-Ministru Austin Gatt. Il-Ministru li salva minn vot ta' sfiduċja dwar ir-riforma ta' trasport pubbliku bl-intervent tal-Speaker u l-Ministru li kkonferma hu stess li kien il-Gvern responsabbli mir-rotot tas-servizz il-ġdid. Tal-Arriva jgħidu li n-netwerk għamiltu intom bħala Transport Malta. Il-netwerk iddiżejnajni aħna. Il-Gvern nefaq kważi €350,000 b'konsulenzja għat-tibdil fit-trasport pubbliku, inkluż mal-400,000 lill-kandidat nazzjonalista Georg Sapjano għat-twassil tar-rotot ġodda li wara ftit ġimgħat spiċċaw inbidlu.